Bil-ġdid iż-żagħżugħ ribellu patriott iħoss is-sejħa tard welidu. Wara l-gwerra jitnissel u joktor moviment popolari u qawwi għal ħelsien tal-art Maltija minn taħt il-barrani. U l-poplu jibda jitgħallem li ma jistax jibda jgħix maħkum u miċħud minn jeddietu. Din l-art tijaj, din l-art li mijaj, għasmet ġraja tul iż-żminijiet. Din l-art li weldet, din l-art li bennet, maħdana lillu li dan bezza. Din l-art bis-sitijaj, l-om li zanna trijaj, din l-art baħetijaj, ejja għaddu mijaj, bidlu mijaj, din l-art tana tal-Maltin. Din l-art għalija minnar mistija, inxandar bigurija mal-irjieħ. Din l-art li ħabbet, din l-art li raddet, tal-mal-barrani li la-nezza. Din l-art li sitijaj, l-om li zonnat trijaj, din l-art baħetijaj, ejja għaddu mijaj, bidlu mijaj, din l-art tana tal-Maltin. Din l-art għalina, ħakki matina, la tħallinix fil-għama tal-żir. Din l-art li għadet, nisa li xtaqet, ta' ġensa għamu il-tuwezza. Din l-art li sitijaj, l-om li zonna trijaj, din l-art baħetijaj, ejja għaddu mijaj, bidlu mijaj.